Evo de Nazif, ha? Ne sabah da radim ben. Bir de taş derbiydi, ha? Ay, de kolde doş. Uuu, yin biş man inkvete avş, dun ben eit. Ahlu rapit boy af. Uge goma yap ciye de kolloş. Uha ne eit, lekzi, aş marayi tomşint. Aş kik, uha sazen niye hor kenetik. Ah, ne ura liyum, ta fil cilil. E de maş edin yanı rüzgün, ni cildo? Le, ahna maş il cildo, rayni yom, yit beusum. Uy, ba yit beusum, maca sabi hadi, ru? Imma li li Pippo għalli, għalli me doġi għan fil ġrit ma kellon kvenieto. Le, da zgur, Pippo u Gizella, jġibdu kienu, imma ħna li Gizella u l-ġovan, jibbew surajnijom, għed tifem s-sati. Kullejla, Gizella ma ġovan sa toqot, jissej li jintek kisirja, Pippo, ma għatullu xrasu barra ġovan. Isma qoddisa, isma, kif għadda? Dan għadu għami jisum ġara xejn. Il-beraħ kellu sakra ma jara xart. Imma, ma xarrobx, ta? Ma ħallejtux moment għadu jien? Inti mux għal-pippo għattajli? U le, għadu mbelit. Ah, dak ġaqa muħarriċ, ma għandu xejn. Ma, ġizella, mux jasirriċ nindaħli l-komin, imma jħasru dan inkwiet. Ixċi tridu? Jħasru mal fuq il-ħmerijiet. Issa kieku Pippo jisir jaf, illi jint kon sa tmur torqod fil-kamra ta' Giovan, ne? Kont inqalla xabal il-Giovan bl-ħtija. Miskin, żbalja jtem. Imma jekk mhux biħsibha li bdel ħajtu, ħażin sa nispiċċa u dar ħafna laqgħat u sigriti bil-moħdulin li ma jurini b'xejn. U ieħor x'fetti li mur iwaqqaf partit. Ne Serafina, dan laqgħat bil-moħbi ma ngħidlekx lill-partit, ngħidlek li hemm xi ħaġa oħra fin-nofs. Għaxin raġel ġenerus, u ma nafx najt li, u ħana għajlek tafx. Sanna la ħassu għazin dun beli, ta' xin bat me ta' saħre taf, ma rettor għot ma zewġa. Kif għadda jissa? Dok inti ma ta' fux ta' mux li għal darba li ġralu għek tafx. Kultant naħseb li għamil apposta biex jġbet l-attenzjoni. E jidu li għamu ħareċ? La nara, rritni tolbo skuza. Ta' xiex. Ix ma ta' ċempilli għazewġtik ma' maħdej xulxin, ma' għalli li se jkunu nepotija, ma' konċ xafju għassis. Għawnek, iġu ħafna nis li ma' jkunu xidjuru l-identità vera taħħu ma' xsibtu għed minn dawk. Għalli, tibżax mussa jħu għalix. Imma la' nara, rritni tolbo skuza. Issa, ħallik minn dun bejt. Eċta, inkelme fuq xi ħaġa personali. Wiċċo muġdit. Naqs kemm muġdit wiċċi. Ikolli najt rajta x'hemm kien jieħor. Na bħala fejt it-tara, dilla wil saqra tiegħek. Hekk ħallisha nqul lil hija. U jien ma niftakarx fejn rajta. Forsi kien tixbaħ. Jekk qed nidwar lesa s-waħda, għandha t-tinġija fuq kosċi tal-lemenija. Mela ma ngħidlek x'nagħmlu. Issa nipprova norqod magħha u nara jekk għandi x'pinġija fuq il-kosċa tajjebek. Issa norqod magħha. Mela ma tafx kif iggranfa magħha, Giovan. Vero, ma nafx jarawlu jek. Vero li l-lumma nisajt, pero qatt ma qtajt qalbi. Kondej bil-aħal, u nnexxi nifadda żewġ ġmiel. U trittalli li fl-aħħar sibt il-waħda li qed tfittex. Nifraħlek. Jiġifieri taċċetta. Naċċetta? Mela int? Għalik qed ngħid. Se tgħidli, taċċetta proposta tiegħek? Għanidni, proposta bħal din ma kont nistenni qatt, ma nafx naqbad ngħidlek. Imma ħana lanqas biex nafu lil xulxin. Veru, sina nafu l-xulxin f'dawn il-ħsittin, imma mill-ewwel darba li rajtek ħassejt lili nafek is-snin. Hekk dak il-wisq mhux ġdid għalija. U naħseb li m'hekk ħażin. Il-użet ma tħanselnallux, għajtek tuġġetek. Tortijak! Tortijak? Ux tortan nijak? Kiko għalek n-norru temek?
Fil-kantina kont għamil l-izverjeri n-nun fil-ħini, veru? Xorta stajt għamil l-izverjeri n-fejkont. Iva veru, fuq dak il-bank fil-ġnir, barra fil-nirqat għandi għabi uffarra kaqqa bieċir u jittabba d-nixmaj raġel n-stamarani, jattijak u kolla tijak. Insomma, għatta għu fil-qasil, għax għandix tamlu, n-terġax. Għara għandix namlu xie. Sibri xati għu, jintla. Le, Nibretendi l-astri, rispettawni, tafdawni, xoqsi, laħni s-suralli k-sakristija x-mi maħda. Għad minn għalli ma laħdawx. Għad x naħdu. Għad minn għandix l-għata s-sakristija. Għara għad x-etnix. Għara, etnix eħi, zomu, marċi ġuħu f-likwiti, marħdawx, marħdawx. Fajs jitun għad l-lejna? Għara, x-kull għada, fuq dak il-bank fil-ġnien barra. Għanzi taf x-namil? Issa nixrob xarbambi, timmurna jgħidej nasa ta' pulizija jgħal, staw li nasa, uġġewa fiċi. U għadha fannu d-għu jgħalija, ta' jgħibek? Le, għudu. Uff, soċ maġib barra. Għamun nibdej, għuza. Intibda. Memġi sbaħ me l-paċi, joħt. U l-paċi diġi biss, bil-kalma. Imma f-fajet bħal daw t-għal ġaxtar, għon fimt? Ittila jien, imma xi kultant laqas tista' ttejja tortu. Imma inti jidilek li ħaġa sewwa qed jagħmel dan l-affarijiet u ma nafx x'inhu jagħmel. U ma nafx qed jagħmel, dak x'qed jagħmel, qed jiffurmaw dak il-partit misħud. Qabel bħalek kont tagħmel taf, kont noħol affarijiet bil-kbar. Imma issa mill-bħal joħ, u l-affarijiet bil-kalma! Nipprova nagħmel bħalek, ma nafx hemm inkapaċità. Issa ħalli ġi għalik sara fina. Dwar il-kwistjoni, tal-annullament. Mhux daqshekk faċli, imma nispera li naslu. U hemm tkun maħluha miżwiġ. U jekk trid, forsi deġa tiżewweġ. Ġovan. Efendi, mhux raġel ħażin taf. Forsi rabbi laqgħa ma tafx kif. U għandu sol ta' ħosu mhux ħażin taf. Ċakka ma law pari? Xxx, sambat najdek kollox. Qed jiftemu bejn jiefhom biex iġib l-annullament u jsewwu ġa ġova. Min? Min hemm min se jġib l-annullament? Il-zejtek Ġiżella, u s-sur Pippo ma jaf xejn! Imma jsir jaf ta' anke li raqdek ma' Ġovanni jsir jaf. Mhux għalhekk qed tilkom li għadha ħażina li xejn wkoll flimkien, hija pruvajt nikkonvinċiha biex ma niġux, imma hi baqgħet tinsisti. Biex issa qed ikollu niċċieldu. U għizzet sa' kontu t-ġildu għaxi. Fil-qadali, tara kollox bil-biru, tibda taħseb ħazin kollox u kurħat. Issa l-ġitek, memx ta' għamil? Jilla għu għek kont nsejt, ux? Ma jimma nsejt. U li l-għasart? Eklek, jiva, ma ka' jen nsejt. Nar, ma ba' xejn il-kamra. Kablu xeskum, issa l-urtnew. Nħuħ sifjen, tuħuċ għalik sur bippo. Imma nar ta' għanti għu ma nħraċi. Dik li zaħraċ, ux? Minnak minn-urtnew, jahraqu. Jist nżommu kollox bejnietna taf, klimma ħad, dawn affetta l-familja. Jena l-eċti, dittu ġejjin? Illum ma nafx fejn kellhom jihduna. Jena minn iġejja se noqgħu, issa ninżel ftit din il-pixxina. Għamel dak li tħoss li l-aħjar oħt. Jena ħieleġ. X'għati nkemmel tum bejn? Kont ħieles imma mhux daqshekk maġġel. Jekk ma nipportax imma nħorġ fil-biċċi tiegħek. Ale. Kif għadha żio Benny? Int. Ġiżi, smajt minnek. Smajt minni, smajt minn dwaxix. Mhux int qed li biex imur u ninżal l-ibsa? Inżajt. X'għedtin diżamiet. Imma skur fuq dik is-siġa kont qed nipprova nfinġi imma ġejt intu tard. Ma kontx naf li tħobb tfinġi wkoll, għaliex tħobb tagħmel inġovan. Dak kollu li sabiħ inħobbu jien. Isma' nisimjuna Bettina, mhux biex naqtalek qalbek, imma toqgħodx torbod qalbek miegħu. Jiena uħbib tal-qalb taf. Imma veri tħolli mħabba mhux ta' min jabdaħ.
Jien m'iniex ngħid jekk se naċċetta l-proposta tiegħu, ma jekk nasal biex naċċetta għandi segret u irrid nisqarru miegħek. Dak li qed tgħid jibqa' mistruġa fija. Is-sigret tiegħek huwa s-sigret tiegħi sejnuna. Jien mhux minn dejjem kelli din il-lukanda. Qabel ma ħadd din il-lukanda kont naħdem xogħol ieħor. X'jidhirlek ġovan? Nitħajjar tax. U għaddam insejkun. Olla dam m'għandix ridu, jekk ikolli l-leba biss, nkun sodisfatt. Mhux hekk jibsa. Kieku ġejbti taktar tard kont tarali bil-werqa. Ġovan li tipinġi l-leba u tkonvinċini niffużalu. Ġovan, ma tistħix. Allora, nistħinixx, mhux arti. Nista' naġilek tiffużarjax fil-pożizzjoni li jien ma tantx tista' tippoża. Il-ċinema hija arti sabiħa, kompenjativa wkoll. Imma dawk it-tip ta' films ma jaqgħux għalina tassim xejn. Kien għad-deżajra, moħħ ir-riħ. Xaqt insir artista tal-films, imma daħku bija. Qalluli li fil-bidu dawk il-films biss qed għamlu offruli. U kont aċċettajt. L-modi għadda, u dak li kien kien. L-importanti u issa, signorina. Il-snin li waqgħet. U plus li ngħid, investejtu f'din il-lukanda. Mela lek uċċam ġdid. Rawa f'xuwieħed minn dawk il-films. U ġabal inta tiżewġu. Tibqa' ċerta l-artista li ħadd ma jkun jaf. Kien mosni li xmoqtu għal dik il-ħajja, u sanu l-parir li tani ġovan. U x'parir tajt ta' ġovan. Ejjien hekk tara biex tinżawx. Nixtieqna fejn imma tajtux dan il-parir jien ġovan. Tinsa jiġifieri ma kif passur dax. Tagħmel żmien ta' prova. U tul da żmien ta' prova toqgħod tippużarek tajba taħt is-siġra tat-tuffieħ. Serafina, fil-każ li titħajjar insiblek fost fil-kwadru tibżax. Il-każ impoġġik flok is-serb. Issa ngħidlek ta' fil-każ għax l-ewwel irid insaqsu l-dun Benit. U jien ukoll se nkellmu lil hija Benit ħalli kellem il-Madri Superjura. Biex dawk in-novizzi li kollhom żonn xi parir spiritwali, jiġu għandek ġovan. Iddeċidu minn minnkom sal-kelmu l-ewwel il-dun Benit. Sa dan it-tant, jiena ħa nara nsib x'nissur fifo, ħalli nara jemm minnix meta ngħidlu li Marti raqdet fil-kamra tiegħi biss sempliċement ma torqodx miegħu. Però ma jfettilniex ta' ġovan. Taqla xi żjed inkwiet. Jien ngħidha u inkwiet. Mela lekk kellu teħarsu lejja. Sempa xkont fis-sakra. Anke Serafina rahom jitbewsu fil-ġnien. U dal-lejl fil-kamra tiegħu kienet. U kieku ma ħassux ħażin Dun Benit, kieku miegħu kienet torqod. No. Qed tulu għax fil-każ ngħidlu jien, mezzhom jittu, mhux sew. Kif? Inta wkoll? Ii, mela mhux kulħadd jaf. Imma żomm ftit, forsi rajtu ħażin, forsi. Ma kienx qed ibuża. U aħna qed ma ddilekx kollox. Dal-logħba ilha waġġlu konna ddejjem minn dejjem il-kamra ta' Dun Benit. U smajlihom jitkellmu. Da żgur dwar l-annullament. Mela għadu persepp li jifridna. U jżewġa ġovan. Ma jiex għalek sur Pippo. Jena kontant jgħaddi l sepp ikra minn ra' seta' ma għajna ma nagħi. Għanċ, tittajk jissa. Iżda ma tax kif kienu. Dejjem minn ħajralija, dejjem bieħlu reċi dar għandhom. Inti min jgħalli kelli wara żwieġ da ma bqax jagħmel l-istess. Fittajt li. Jena ma ngħid xejn kieku ma tistax tajtu.
Borç. Stanfonat, ċin iċċajt, għax ħedin li tkun jissu. Jidna, għaddin għobċa wahda reċi, t-birtobbi. Grazie. Samadu għahna, ġej Giovanni. Stenna t-tit, ħi, għed nistenna s-signorina, ġej Amanda. Għawni għal bozzi. Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno Giovanni. Buongiorno, benvenit. Ma nafqajt għom? Nafqajt. Jizella marre? Ja. Il-ġiri ma taċċa mella tajjeb. Uqqajt għom maħħajn. Tajt morta? Kod nuk zebajet? Jena taċċa ma da stramp. Ma faċ nafu bast. Għara bast jeb. Oh, ma da stik moment għandib zon inkelmek situati t-taħ. Ma da li kox. Għandib zon namer il-telefonajta. Għamma namerist. Għandi jaħbar sabiħ għalik. Imma li kif ma tulix? Forsi, ma naraw sawgħux. U għax taf kif inhuma n-nies, ma nara jaslu għal konklużjoni. Qatt naħseb li Giovanni ma jasax saw. Saru iktar issa, qed tipprovani żewġ. Imma mhux qabel ma jġibilha l-annullament dun Benit. Mela hemm iż-żewġa. Isma, aħna fuq minnek nitkellmu. Mhux għal l-kandiera. Mhux fuq Giżella. Fuq Giżella. U l-battuwa dafx. Vendetta tredissina. Ħadd ma jwaqqa' l-unur ta' Pippo Burrone u jeħnis ħafif. Isma, jien mhux għax irid inxewwex dafx. Imma Don Benit jisu qatt ma riedek. U wiss iktar u iktar li sar jaf li se nwaqqfu l-partit. Għalet laqgħa sabuja. Il-pamma, l-uq. Ma' ma' bieċa xollu, l-uq. Mbekki xe ma' diċi l-komitat? Fi l-komitat ma' d-nix. Ma' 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 bieċa xollu, kolli na' ma' jienu. Mux bieċa xollu di? Don Benit. Xa' uġe, xpress li ħaj għala 10 snin, me' mitu sa' kappillan ta' raħal. Għala unu daċi ta' festa. Jien t-inventaw xe l-okkazjoni biex għamlu xe festinto. Morta di tabib? Ma' mort. Xallek? Kollu s-sef. Kellimtu umma? Iva, kellimtu. U teħiċ kem stħajt? Xie di t-tistħi? Daw ma xaffarijt ma' mali? Un-barbajnijt ma' mizzawġi? Xallek? Gwer jajni, xallek? Għalli li nistaw? Ma' t-tlek xil? Tela nistreda xej jilam il-dumx? Nene, sena t-ti. L-ewel niklu, un-bat. Wara, naraw. Ma' għalibqa naraw. Dim, xiex l-għalek? Hit-twajla jikelli mi, għomt? Ma ma t-sibtix, għar xie. Mela ħarbit li? Ħarbit, kiko ħarbit li, mish problema. Ħadik li l-flus, ħadik li l-arroċ, ħadik li kollox kollox, ma baqa li xej xej. Ma mux minni ħallas li bieda. Ma ħallas li għin, poġi. Thank you. Dajma, min qabel, min l-bidu ta' d-dinja, min qabel, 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 min l-antik ħafna. Il-mara ma tista tabda' bxej, tabda' bxej il-mara. Mus sewa t-nejtien. Mux kolla, n-nisa? Ftit minnum bissu. Meta jisibu kraġil sewa jtuk bissi. Sanġibu kum ġabu? Jien s-sur Pippo kan se ħallas li birra. Ma jibirra? Signora Giżella. Illuminata. You're welcome. Sortu.
Għamlu doppju. Għamlu doppju. Allora, Pippo, sassa ma. Nelmi. Orsi tkun tifla. Jena tifla ma sabbaħal kolko. Nittama li kun tifla, għax beħsir min semmiħ Jost. Sa' nsabbiħ ħafna, Għal San Giuseppe Bush. Josef! Għal Stalin! Ġinaru xaħġa, Pippo? Uwajja, u bil-saxħa tal-bejbi għajnu xorru, ċinċin! Bil-saxħa tijem bil-għajnu! Għal għalbek għal ġovar. L-imħabba sabiħa ġuċ. Ma ux jizbaħ minn, għanzi jizma sektar. Muxek, jizbaħri, mustabiħ ġovar. Skord ux. Sa kem wieħed unadu bandira bajda, jista jiddeverdi. Embat wara li jizzewġ. U inti, jek jizzewġ inna ġovar. Sa plaħħar, naħseb li sibti l-wahda li kini l-fittix. Mawgurari ġovan, għara kem s-sir popolari, eh? Popolari għasta nizzewġ. Skont l-mint nizzewġ ġovan, najdu għahna Bettina Kastanni, se tizzewġ lil-ġovan, brimba, l-amorozu. Kem għajġi mu fuq il-gazzetti kolla, ġovan? Bortalja li għom il-gazzetti Maltin ġovan, nara, eh? Ġovan di brimba, jizzewġ artista tal-films. Awguri ġovan. Għara ġovan. Piacere, Giovanni, trape, tara plaffa il sept modella. Dite cosa le carriere in GZTI. Dai, poi Giovanni. Ara Giovanni, plaffa il sept guarda, Giovanni. Ande bżon piacere min ande. Kristal għajnġi. Għax tħajjart, nsir artista tal-film. Għasab ta' dili kelma u Bettina. Sassassajja, tax, u nixtieq naqbi marje, xerret xini għadħadi. Nistax bin xerba film tħadmet għalu. Għana ġuman, jgħi ġu maħħa għandi, għalissa t-ismur. Mux bizzja da għuħis laħzina? Ma, bil-kuxienza tijaj, ma nistax nqobbi kwita. Iħu ma naġġa, xaħret? Mux jien? Ma ġizzi? Ġizzi? ċaħda ġizzi? Daw. Aw, għawre? Dibja t-sori t-għeda? Nezat. Nezat? Eħ, ġizzi? Taħġi mux t-għadani? Sada t-għeda? Jekk inkun naf, li laqgħada ġovan miegħu, ħadan għalih! Imma di biex tinkwetani daw. Hello.
Wansu jen liva. Taf kem inni l-ċempel u t-telefon mux postu. Eva? Prosa da li, kaj? Sħizan, nesur t-tipo ma t-sax jen. Ula bieħin ma s-sax jen respondik. Lele ma jimputax. Għamur odi, għani ma t-għalli minix. Orgo, si. Lele mux li jen s-tipo. Għajdi għajdi. Għal-bombi kollu s-saw? Tajja kwist. Aktar ma jkunu kbar u qawwin, aktar aħjar. Suppost ma nagħmlu jinżel. Da żgur, malli jasal, nilqgħu bl-isparar. Iva, iva, l-banna għandna bżonna, żgur għandna bżonna. Dwar il-lapid arranġajt? Prosta ta' rikwenz. Qed li nista' nseraħ fuq qed jien. Allora kien se jiġi jdiri darbx. Ma resta laftamna kollox, nżommu kollox mal-pjanijiet li kellna. Dun pjanijiet ma jaf xejn. U lanqas sa jkun jaf, tħabbix ras jekk. Ej. Inħalli f'idejk wens, saħħa. Ċekk għala zera bħina. Ċekk għala zera bħina. Mumna għrati, kiku tuħ ġizma jgħur. Meċna jgħajdi, kollax għab, ommok għadli kollax. Mux għomi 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 ma taf xeħi jgħibidna. Mux fuq, tuħ ġed kellimni. Mux fuq, ti jgħisur bibbo, kiku tuħ għabzi.
ولا هلق وحدك سبيتها. انت ليك لقد بتكلمنا ما ريتها بخصب ولا تمثني. رأدت مكشوفة. ياك رأدت دالي. استتني دي أكافش. لن أصلي النشي 20 سنة والزوجي. لينا حين أنا كنت يفنين. والهم يكين. بينا ملتك شو حاجة. بس كنا ما ملت لي شيء. مش إيسنا ما نزستيش عليك. مهدا يكلي ما عندي بخال السايق. اسمع احنا باش نزو بياشي الجنة داك. اما اللي قوس كله. كيف تستطيع هو بياشي بك كنت تقليها ديك وين ربير داك خالصة. مش شرطة ناوش. مسلمة. ياك ما تتنيش رسبوستا بتهوش عليك اكثر المشاعر فيهور. مش جايت لك نمر ونورا نبدأ ونأخذ. سامي بيو قديمة هنا سايق. وينا منيش بيحسبني نبقى شبا نزوج الريت. بطنا رالي لانجو اللي انا نيرا اليوم. ما عندك شعر فين كيف. مش تزوجتي ونتزوجك. وبروفاسي ببيكسو وخليك من الكاميرا النار. البيكسو تنسب كنتي اما النار تعديش باش نقطع داك من نقود ريتيو اللي عندي. ما نبداوش بالارجومنت من لسا احنا ما قلنا نتزوجو انبط ورا نراو. هيلي جي